Minkejja ċ-ċokkon tas-suq tal-pajjiż, Malta tista' tiftaħar bat ta' ġeneri mużikali li stabilew ruhom anke bil-sinna. Imqar jekk mhux fuq livell popolari. Fost l-oħrajn insibu bands bħal Xtruppaw, Ras, Rage Against Society u Saħħar li missew ukoll mal-ġeneru tal-metal. Naħseb illi qabel xejn tajjeb illi nifhmu sew illi x-xena tal-metal hija wiesa ħafna. Il-metal mhuwiex tip ta' mużika waħda partikolari, imma jifrex f'diversi sottoġeneri jekk tissejħilhom hekk. U huwa dibattibbli kemm tifrex daw, jiena pereżempju ninkludi wkoll b'mod partikolari il-punk ngħidu aħna jew anke il-rock qawwi bħala tip ta' metal. U allura hawnhekk f'dan il-każ naħseb illi għandna anke storikament f'dawn l-aħħar issa 15 kważi 20 sena anke diversi gruppi li kienu diġà qegħdin jibdew jesperimentaw u eventwalment ma baqgħux jesperimentaw ma bdew jirrekordjaw u jagħtu kunċerti b'dan it-tip ta' materjal. Il-Malti bħala lingwa joqgħod tajjeb ħafna għal-metal bħalma joqogħdu lingwi oħra. Issib metal b'diversi lingwi, ġifieri jekk issib metal bil-Grek, issib metal anke bit-Taljan, issib metal bl-Ispanjol, issib metal b'diversi lingwi Skandinavi u x'naf jien. Però li għandek huwa skont kif jitħaddem. Ġifieri għandek pereżempju esponenti tal-metal bil-Malti, wieħed li għadu għaddej huwa s-Saħħar pereżempju, illi anke fl-għażla tal-isem tiegħu. Tinduna li dan qiegħed jipprova jagħmel xi ħaġa biex jolqot udjenza partikolari illi tista' tidentifika aktar ma kieku dan jismu Wizard pereżempju, flok is-Saħħar. Il-proċess li nuża biex nikteb kwalunkwe diska li tiġini dejjem jibda minn xi ħsieb li jibqa' jakkumula frasi sakemm mbagħad meta tiġini ngħidu aħna l-muża biex inkun nista' nibni fuqha u nistruttura inkun nista' niktibhom. Il-muża ddum daqsxejn biex tiġini, kapaċi toħod li anke xi tliet xhur normalment sakemm naqgħadhom kollha. Imma mbagħad f'temp ta' ġurnata kapaċi niktiblek ekwivalenti ta' album sħiħ mbagħad. Naqbad u nibda nħażżes, mbagħad naħalli anke tliet jew ġimgħa nerġa' ndur għaliha l-lirika, nħares lejha ngħid le mela dil-kelma tintażel dil-kelma minflok. Ir-ritmu ta' dil-frażi mhix tajba ħan nipprova nranġa. Il-stil li nikteb jiena normalment ikopri temi mudla ma naqra okkulteski ngħidu aħna, imma personalment narhom daqsxejn astratti żejjed. Jiena nitkellem ħafna fuq il-mewt sew bħala kunċett materjali sew anke bħala il-kunċett spiritwali tal-mewt ngħidu aħna kif taffettwa s-soċjetà u mbagħad ikun hemm temi fejn nikkritika l-soċjetà li ngħixu fiha sew minn aspett spiritwali, minn aspett reliġjuż, minn aspett politiku għalkemm dejjem nipprova nżommu fuq livell daqsxejn metaforiku ngħidu aħna ħalli ma nkunx daqshekk dirett fil-approach li nuża jiena. Nuża wkoll bħala temi naqbad stejjer jew rakkonti jew leġġendi u ndawarhom fil-mod tiegħi ngħidu aħna għandi album sħiħ biss fuq il-kantiku ta' Dante's Inferno imma mbagħad dawartu f'verżjoni tiegħi ngħidu aħna. L-udjenza ma' żminijiet l-opinjoni li kellha lejja inbidlet u varjat sew bħala tema mużikali għax il-black metal mhuwiex komuni hawn Malta anke fil-kamp tal-metal. Imma apparti minn hekk il-fatt li nikteb bil-Malti kienet ħafna nies kienu ħassruli anzi għaliha ma kellix dak il-went li għandi llum. Illum saħansitra mhux tal-li jsibuh interessanti tal-li saħansitra mbarranin li jgħiduli li huwa uġġett kuraġġuż li qed nagħmel għalija mhu kuraġġuż xejn. Li huwa kull sin art welidi u nħossni li qed nagħmel li għandi suppost nikteb. Jiena nemmen li kulħadd għandu jikteb sin art welidu billi ma jiftihemx. Għalhekk illum hawn metodi fuq l-internet u fuq il-computer biex tagħmel traduzzjoni jekk ma tkunx taf sakemm ma tkunx ġa provdejta min-naħa tal-artist. Allura għalija ma narajx li
hija problema. Allura, in-nies illum saru japprezzaw aktar, jirrispettawa, għandi following bl-Ingliż għandi following li sew minn Malta kif ukoll minn barra u dejjem baqgħu jgħiduli u jirsistu li nibqa' nikteb bil-Malti. Min saqsini jekk ma niktibx bl-Ingliż jew forsi anke b'xi lingwa oħra, ma normalment ngħidilhom li aktar le. Hemm ċirkostanzi fejn forsi jirrikjedi li nikteb b'lingwa oħra, ma għalija personali għal saħħar xorta bil-Malti nibqa' nikteb. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.